Waqt l-attività annwali tal-kumpanija ġgant tat-teknoloġija Apple l-erba' filgħaxija tħabbru n-numru ta' prodotti ġodda. Fost dawn il-kumpanija Apple ħarġet 4 mobiles ġodda li huma l-iPhone 14, l-iPhone 14 Plus, l-iPhone 14 Pro u finalment l-iPhone 14 Pro Max. Apple qalet li l-batterija fuq dawn il-mobile se tkun l-aktar waħda b'saħħitha sa issa u saħansitra sservi għal aktar minn ġurnata sħiħa. L-erba' iPhone se jkollhom ukoll kamera saħjar mill-aħħar iPhone. Fil-fatt l-iPhones 14 Pro u 14 Pro Max se jkollhom il-kameras prinċipali ta' wara b'kapaċità ta' 48 megapixel. L-aktar li ġibet lajn tul l-avveniment tal-Apple kien propju d-disin tal-iPhone 14 Pro u Pro Max, miqjusa l-aqwa żewġ modelli tal-mobiles il-ġodda u li bejniethom ivarjaw biss fid-daqs. Fil-fatt minkejja l-kritika fil-medja soċjali li l-mobiles il-ġodda huma simili ħafna għal dawk ta' qabilhom, jiġifieri l-iPhones 13, l-iPhones 14 Pro u Pro Max għandhom dik li tissejjaħ id-Dynamic Island. Din il-parti tal-iskrin tal-iPhone il-ġdid tinkludi parti sewda fejn hemm wieħed fost oħrajn jista' jsib il-kamera ta' quddiem. Madankollu Apple b'mod differenti mill-kompetizzjoni tagħha għażlet li tisfrutta din il-parti tal-iskrin sabiex minflok tkun parti mingħajr użu turi notifikazzjonijiet ġodda fost oħrajn b'mod intelligenti. L-erba' modelli tal-iPhone 14 fost oħrajn jinkludu wkoll mod intelligenti ta' kif jindunaw lil persuna li tkun qed iġġor il-mobile jista' jkun f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza. Dan hekk kif jinkludu pereżempju sistema li tinduna lil karozza li jkun hemm il-mobile fiha tkun inqalbet kawża ta' inċident. Minn hemmhekk is-sistema tal-iPhone 14 iċċempela l-emerġenza b'mod awtomatiku. Sorpriża għal ħafna brabta mal-modelli kollha tal-iPhone 14 kienet li dawn se jkunu qed iżommu l-prezzijiet oriġinali tal-iPhone 13 e kif Apple ħabbret li mhux se tkun qed tolli l-prezzijiet tagħha. Intant li lin mill-modelli l-ġodda tal-iPhone 14, Apple ħabbret ukoll żewġ modelli tal-Apple Watch, Apple Watch Series 18 u Apple Watch Ultra. Dan tal-aħħar huwa modell aktar b'saħħtu magħmul għal atleti li jinvolvu ruħhom fi sport golf u li jħabbtu wiċċhom ma' elementi ħarxa marbuta mat-temp fosthom is-silġ u sħana. Ma kienx jonqos ukoll li Apple ħabbru mudell ġdid tal-headphones tant popolari tagħhom l-AirPods. Fil-fatt, Apple spjegat kif it-tieni ġenerazzjoni ta' AirPods Pro jinkludu sistema ta' ħoss aktar immersiva fil-waqt li għandhom batterija li sservi għal madwar 30 siegħa b'dak magħruf bħala l-Active Noise Cancellation. B'kollox bekk dawn l-AirPods Pro se jkollhom batterija li sservi għal 6 sigħat aktar mill-predeċessuri tagħhom. L-AirPods Pro jiġu wkoll f'kaxxa aktar avvanzata li fihom dawn jistgħu jiġu ċċarġjati. Din il-kaxxa mhux biss tista' tiġi ċċarġjata b'wajr apposta iżda anke permezz taċ-charger tal-Apple Watch.